Min din is-sena Sharpshoot Media qed tiftaħ pjattaforma ġdida, Perlina TV. Għan nitkellem l-ewwel bħala missier. Aħna meta niġu biex kontenut lit-tfal qed ninsibu ħafna minnu bl-Ingliż. Jiena u l-mara nitkellmu bil-Malti biss id-dar u tifel qed jitkellem bl-Ingliż biss. U dak minnhom staqsejtu tlu ismitlu jien nitkellmu bil-Malti jiena qedlu għaliex titkellem bl-Ingliż bil-fors. U qal li bl-Ingliż because all the cool characters are speaking in English. U jiena sammarni dak il-ħin qed għandu raġun tipo ir-risposta titwina tfal. Tuna materjal bil-Malti. U dak li ħankun qed nagħmlu llum noħolqu kontenut ta' kwalità kif jaraw ta' barra u ħajkun qiegħed fi spazju sigura tfal. Once li daħlu fiha ħajkunu qegħdin jaraw programmi divertenti għax dik importanti ħafna għalina u b'Malti korrett. U għalhekk ħajidħlu diversi entitajiet fosthom iċ-ċentru għall-ilsim Malti biex nkunu ċerti li dak li qed jitwassal lilhom ikun qed jitwassal b'mod tajjeb. Mhux biss qed ninwassal xi ħaġa bil-Malti, iżda x'kwalità ta' Malti se jkun qed jitwassal lil dawn it-tfal ukoll. Il-moħħ ta' tfal din l-età għadu sponda, għadu qed jixrob, jitgħallem iżda fil-verità jkun qed jikseb. Jekk il-Kunsill jinvesti, jidħol bi sħab ma' Sharpshoot Media, se jkun qed jinvesti direttament għas-salvazzjoni tal-lingwa Maltija. Dan huwa ġest biex nimlew vojt lakuna li twerwirni lili fix-xuħiti. Irridu nagħtuhom aċċess u jkunu esposti għal materjal kulturali. U għandhom dritt ikollhom dal-aċċess. U mbagħad hemm l-element artistiku fejn għandek l-artisti u għandhom dritt jimplementaw l-arti tagħhom. U qed ngħinuha finanzjarjament imma ovvjament anke moralment. Qegħdin hemm warajkom. Aħna l-għantana huwa li jkun ħabb kreattiv għall-artisti, kittieba, mużiċisti li jingħaqdu anka forsi bl-idea tagħhom biex jiġu lejna u flimkien noħolqu iktar kontenut, iktar materjal biex sintendi din il-ħaġa tibqa' għaddejja u anzi li titlaq ir-rota, tibqa' għaddejja fil-futur bil-ġenerazzjonijiet. Bħala app, ovvjament l-adulti jniżluha kemm minn fuq iOS jew Google App Store u permezz ta' abbonament inti mbagħad ikollok aċċess għal materjal kollu li nkunu tfajna aħna. Jiena dana għalija huwa rigal għall-lingwa Maltija lill-ġenerazzjoni futura. Jien ħaġa nittama li millum sa 10 snin oħra fuq l-użu tal-Malti u t-tfal nkunu qegħdin nitkellmu b'mod differenti. Perlina TV!